Il-Partit Nazzjonalista se jispiċċa mingħajr fondi sa nofs ix-xahar id-dieħel. Hekk qal it-Teżorier tal-Partit Nazzjonalista David Camilleri f'email li ġiet illikjata lill-mezzi tax-xandir fejn qal ukoll li l-partit ma għamel l-ebda titjib fis-sitwazzjoni finanzjarja tul it-tmexxija tal-eks kap Simon Busuttil. Irrappurtaw dwar dan il-Gazzetti Times of Malta u t-Torċa fejn qalu l-email ta' Camilleri tgħid li wasal iż-żmien għal miżuri drastiċi sabiex is-sitwazzjoni ħażina li ġiet injorata mit-tmexxija preċedenti tittaffa mill-iżjed fis possibbli. Fin-nuqqas ta' dan, qal li l-Partit Nazzjonalista jkollu jmur l-elezzjonijiet ta' din is-sena b'restrizzjonijiet enormi. F'email mibgħuta f'Awwissu li għadda lill-ogħla uffiċjali tal-partit, inkluż il-kap Adrian Dalija, intqal li l-Partit Nazzjonalista mhux se jkollu flus biex jagħmel tajjeb għad-djun safrar u li f'dan ix-xahar il-flus għall-amministrazzjoni ta' kuljum se jixxuttaw ukoll. Issemmit ukoll il-qagħda prekarja tal-fondi għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali fejn sas-sajf li għadda l-unika flus li kienu disponibbli kienu madwar 17,000 euro mill-inizjattiva tal-bejħ tal-Mużajk tal-Maduma. B'mod partikolari, l-email tagħmel aċċenn li hemm bżonn isir progress fuq il-bejħ ta' 6 każini, issemma b'mod partikolari il-każin tal-Birgu. Biex jitnaqsu l-ispejjeż, issuġġerixxa lill kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew iħallsu huma għal materjal stampat ta' propaganda tagħhom. L-email żvelat ukoll li Camilleri saħaq fuq il-bżonn li tiġi reklamata l-iskema tas-self sigrit ta' ċedoli li tmur kontra l-liġi tal-finanzjament tal-partit. Idħol fuq one.com